Fatax il-jum wara li bdiet il-kampanja elettorali, il-Partit Nazjonalista bada jiprezenta uħut mil-proposti tijaw, fostum wedi li mar nesċilu xwetta f'din l-axar leġizlatura. Ewlenija fostom il-weda li naqas l mizura li skondak li kien all-Lorenz għonzi f'l-axar elezzjoni ġenerali, kellet tidħol f'l-ewel budget tal-leġizlatura li n U oħra fil-qasam tas-saxħa, fejn wara li aktar minna xar s ilu l-għvern nazjonalista, ħad-deċizjoni li l-maġġuranza ta' ċentri tas-saxħa jenal u wara l-ħamsa ta' filaxija, issa Lorenz Gonzi eti wijed li li s Skont Lorenz Gonzi istad war il-qasam tas-saxħa ma kellux għalfejn id-dedika ħafna ħin. Għandix għalfej naħseb id ħafna ħin mid-diskors tijaj biex najt illi il-track record tal-Partit Nazjonalista fil-qasam tas-saxħa f'pajizna ta' qabza ta' kwalità straordinari u kol weddit li saru b'reazzjoni għal proposti li l-Partit Laburista illu jipprezenta samettini jum tal-kampanja elettorali. Sijawara li saret proposta simili mill-Partit Laburista, Lorenz Gonzi wiet tablet li l tifla tifla. Ġema wara li l-Partit Laborista ħabbar li se jintroduċi final withholding tax ta' 15% fuq il-kiri ta' propjeta, Lorenz Gonzi ħabbar li bil-Partit Nazjonalista fil-Gvern il-final withholding tax se tinżal ukoll għal 15%. Proposti ukoll fil-qasam ta' Child Care Centers. Wara reazzjoni pozittiva li kien hemm mal-proposti tal-Partit Laborista, il-Partit Nazjonalista qed wieħed vouchers li mhux neċessarjament ikopru l-ispiża kollha biex mara tagħmel użu minn dawn il-faċilitajiet. Minn dan Lorenz Gonzi staqsa fejn huma l-proposti tal-Partit laburista. Issa, kien għalinna li jekk meta jxolli il parlament se dinna l-proposti tal-Partit laburista. Fejn l Proposti tal-Partit laburista, sissa. Mistoqsi kif ma prezentax mizura dwar il-Child Care Centers fil-budget li prezenta inqas minn xarajn ilu, wara li l-UHM kienet saħet fuq mizura simili sa minn ottubru li għadda, Lorenz Gonza għalli l-budget mux program elettorali. Il-budget mhuwiex programm elettorali. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet Lorenz Gonzi ġustifika l-proġett imweda minnu u li jizdaqat ma kienu materjalizzati. Fostum il-proġett tal White Rocks, proġett li l-Prim Ministru kien għallis se joħloq minn mid timpjeg. Mela, dwar White Rocks le ma nistax ngħid il-proġett proġett fasġa Id-diskussjonijiet jieqpa għaddejjin, pero qabel ma nkunu sodisfatti li diskussjonijiet waslu għal-konklużjoni li hija il-Gvern u favur il-pajjiż, ma Weda ċentrali tal-Partit Nazjonalista fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet kienet tikkonċerna l-proġett ta' Smart City li kellu joħloq ma' 7000 impjieg. ħames li waris da' Lorenz Gonzi ma' kienx kapaċi kemenħol kemm inħolqu impjieg f'dan il-proġett. Il-kwistjoni ħa iż u jrid jieħu biex tibnie. Aħna meta ngħidu kampus ġdid tal-Lemkast 120 miljun euro. Eħe għandi mir-raħal ġdid u taraħ qed dal-waqt jitlesta u l-ewel tlet blokki tijaw, jek tu smart city, mux ta' smart city u tara l-blokki t-lajn. Dwar it taxxa ta' suċessjoni, waqt li t milu l ma' disan Sunday time stonju li t-neħħija ta' xas ta' bis fuq propieta rezidenziali, erba wara Lorenz Gonzi dikjara li fil-programm elettorali din sa' ta' l-kulħat, minna jrez dama għal dwar kem set kun l ispiża ta' mizura Fl-istess hin li kienet se tibda l-konferenza tal-ahbarijiet, derdi hħal dar ċentrali l-eks-ambasġatur Richard Kakia Karwana.